Is-sibt filgħodu ngħatat l-aħħar tislima lill-eks segretarju ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb. Għal-ħabta ta' d-disa ta' filgħodu t-tebut tiegħu twassal permezz ta' korteo li telaq mill-isptar Mater Dei għall-kwartieri fil-Belt Valletta li huma s-sede tal-General Workers Union li Zarb mexxa l 17-il sena sħaħ. Fl-entratura tal-Workers Memorial Building għajnejn l-ex kollegi ta' Tony Zarb imtlew bid-dmuħ meta ndaqgħu żewġ kanzunetti li tant kienu għall-qalbu ħaddemin ta' Mary Spiteri u You'll Never Walk Alone ta' Jerry and the Pacemakers. Wara it-mexxija tal-General Workers Union poġġiet il-bandiera bl-emblema tal-Union fuq it-tebut b'sinjal ta' apprezzament tal dak kollu li għamel għall-Union u għall-ħaddiema. Workers Memorial Building, il-korteo wasal fil-Knisja Arċipretali tal-Furjana fejn ġiet ikkonċelebrata qudiesa għall-ruħ Tony Zarb. Fl-omelija tiegħu l-Arċipret tal-Furjana l-kanonku Charles Cini semma fost l-oħrajn il-qalb kbira li kellu Tony Zarb, il-legat tal-altruizmu seħalli l-imħabba li kellu għall-familja tiegħu u kemm ħadem bisħieħ favur il-ġust u s-sewwa. Il-kanon Cini semma l-imħabba li Tony Zarb kellu favur il-ħaddiem u d-dinjità tiegħu, irrefera wkoll għal aktar minn 100 sena ilu u semma l-enċiklika Rerum Novarum u spjega kif Tony Zarb ħadem bisħieħ favur id-dinjità tal-ħaddiema u favur il-kwalità tax-xogħol. Tony huwa personalità pubblika li se jibqa fl-istorja fit-trade unionizmu. Iżda kulħadd jaf lil Tony li kien bniedem li dejjem ħaseb fil-ħaddiem, fid-dinjità tal-ħaddiem. Dak il-ħaddiem li huwa żejr, dak li l-għajxin tiegħu ibiss il-paga u li ma mhux dejjem kien faċli jgħaddi biha. L-Arċipriet tal-Furjana semma l-klim li xpruna lil Tony Zarb biex ċertament jaħdem favur il-vulnerabli. Dak li għamiltu ma li Zarb fost ħuti tkunu għamiltuħ miegħi. Semma wkoll episodju f'ħajjet Tony Zarb meta minħabba deċiżjoni f'waqt tal-ħa salva tarbija. Zarb jirrakkonta li kien iltaqa ma' ġuvnot li kien qallu li kien u li 12-il sena qabel kien taħ il-ħajja mill-ġdid. Esperjenza li ma' min kien jirrakkonta. Zarb kien jikkommenta li tqabdu deċa bart. Ma nistawx ma nsemmawx il-ġrajja meta kien se jsir strike fil-kumpanija tal-linja tal-ajru Maltija. Meta ġew koppja bit-tarbija fidejhom jgħidu lil Tony jekk it-tarbija ta' saġ sa nofsinhar fl-Ingilterra it-tarbija probabbli tmut. Tony kien pront li issuspenda dan l-strike. Għall-qudiesa attendew l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom Mart il-President ta' Malta Mirjam Vella, il-Prim Ministru Robert Abela, il-Membru Parlamentari Ewropea Josien Kutajjar, l-Speaker Angelo Farrugia, diversi membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra, kif ukoll it-tmexxija tal-General Workers Union tal-Union ħaddiema maqudin u diversi trade unionistiċi oħrajn. Dwar Tony Zarb tkellimna mas-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Josef Buġeja. L-aklim illum tajna l-aħħar tislima u ġil Union l-aħħar darba. Irringrazzjajni tal-ħidma li jagħmel għall-Malta l-ħaddiem tal-li kienu. Issa noħdu għall-aħħar vjaġġ tiegħu. M'hemmx ħafna xi żżid u ma tantx għandi klim. Ma kien maħbub u ħajmissjaw inni żgur. Gejtu Vella li kien is-Segretarju Ġenerali tal-UHM fi żmien li Tony Zarb serva bħala Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union u koll kellu klim sabiħ dwar Tony Zarb.
għalkemm konna diversi drabi konna nidru ma naqblux. Fil-verità Tony Zarb huwa raġel sewwa ħafna, nafu bħala raġel sewwa ħafna u fil-verità ħadem ħafna għall-ħaddiema. Jiena fil-fehma tiegħi Tony Zarb għamel ħafna ġita għall-ħaddiema. Emozzjonat għall-aħħar l-ex-President tal-MUT u ex-Chairman tal-Konsil Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali John Bencini iddeskriva l-qalb tajba li kellu Tony Zarb. Parti kbira mill-istorja ta' trade unionismu tal-pajjiż kien bniedem illi ħobb iż-żgħir, iħobb il-fqir, iħobb il-batut, jibki malaj bħali, anke meta jara xi ħaġa illi tweġġgħu. Huwa bniedem li jiena żgur sal immistja ħafna, jumej qabel ma miet ċempilli u bħajt mistaġeb jiena għax jiena mossa nċempillu jiena qiegħed fis-sodda ma' ċempilli. U għadni nus dawk l-axħar klim li għalli ftit sijat għabel mal-mulej sejjaħna. Tkellimna wkoll mal-ex-deputat segretarju ġenerali tal-General Workers Union Mario Kutajjar li ħadem il-qrib ma' Zarb fil-Union għal 15-il sena. Ħadimna flimkien meta konna segretari tat-taqsimiet u tat-trasport, jien tat-taqsima tal-gvern, min jaf kemm ikkollaborajna flimkien, min jaf kemm iġġieldna, min jaf kemm iddiskutejna, min jaf kemm illitikajna, imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar kien hemm għan ewlieni, kien hemm għan wieħed għan aħħari li ntejbu l-qagħda tal-ħaddiema. Llum Tony Zarb huwa sinonimu mal-klassi tal-ħaddiema, mal-mod kif għandha titjieb il-qagħda tal-ħaddiema. Tony Zarb li dejjem ħab lill-ħaddiem u lill-Malta serva bħala segretarju ġenerali tal-General Workers Union bejn l-1998 u l-2015. Minkejja s-saħħa batuta tiegħu f'dawn l-aħħar xhur kien għadu jservi bħala segretarju tal-aqda tal-pensjonanti tal-General Workers Union. U ħalla din id-dinja nhar il-Ħadd 29 ta' Mejju waqt li kienet jingħata l-kura fis-sbtar fil-Belġju. Huwa kellu 68 sena. Malta li aħna tant inħobbu.